Fil-Grand Nazjonali ta' ta' d-dien l għal tal partita tant mistennija bejn Malta u l-Italja tal-ħat. F-2007 waqqa fis south end Core bil-ħsib li uffri support l-Tim Nazjonali Malti. Is-sena l-oħra l-membri ta' south end Core ħadu l-unur ta' laqwa supporters fl-Europa. Minħabba l-inġiba tajba kem meta' t-Tim Malti labħum u saħan sitraw kol meta' jkun barra. Kifu kol fuq ix li sirta koreografija l-waqt l-lop. F'dawn l-aħħar tliet snin, is-Southend Core kien irreġistrat bħala aqda volontarja. F'taqali sebniehom qed iħejju għal koreografija għal waqt il Malta italia grazzi għal fondi li akkwistaw minn skema tal-Aġenzija t Tkellimna ma' din immerċieqa li erba' snin ilu ħadd tas-Southend Core. Pala se din ġiġtimijiet għandna tim qed l-istadium unka l fenżon, il-fenżon tibda għadha mill-Malta National Park Saqali, hemm numru ta' DJs, numru ta' tal-lopat falu kol barijiet u ta stens tal-ikel biex kullħati ġiqqa bil-parti temmek biex jitħol fl-atmosfera. Fuq fl-stadium bħalissa għaddej xol fil-preparamenti tal-koreografija, koreografija tkun maqsuma fuq ġis sections għal-14.000 persona, ħajkunu fl-stand mana, ħajkollu k-section fejn volvi n-nis li du jollu xaħġa bidejom, u ħajkollu k-section un-bat ċentrali li du nis dudra batt fuq għad. Ġifiri, Ovjament l-appelti u għakem il-plastik f-sita u d-dimek u għaxħal zomm emmek għal-li xħan formaw per klim. L-istanija l-oba malta Italia ija wahda kbira. Minna ħatawa News nawguraw lit-Tim Nazzjonali Malti Forza Malta.